Meta f'kawża tal-familja jkunu involuti tfal, il-qorti tkun pronta li bl-aħjar interess tal-minuri f'moħħha talloka il-ħin u l-aċċess li kull ġenitur ikollu mal-bint jew iben. Iżda l-qorti tinjora jew aħjar ma tirregolax relazzjoni oħra importanti fil-ħajja tal-wild, dik ta' man-nanniet. Din it-tema kienet ċentrali fl-laqgħa tal-Parlament tan-nanniet fejn intqal li mhux darba jew tnejn in-nanniet ikunu ilhom xhur jew snin ma jaraw lin-neputijiet, kemm minħabba nkwiet bejn il-ġenituri jew minħabba tilwim bejn il-ġenituri u n-nanniet. Sitwazzjoni sfortunata li l-nanniet iriduha tispiċċa darba l dejjem bl-introduzzjoni ta' struttura legali fejn il-qrati ta' Malta jikkunsidraw it-talbiet u l-irwol tan-nanniet meta tittieħed deċiżjoni dwar il-kura u l-kustodja tat-tfal. Quddiem in-neputijiet tagħhom u l-politiċi, in-nanniet ġibdu l-attenzjoni li kemm huma kif ukoll in-neputijiet tagħhom għandhom dritt igawdu lil xulxin u li m'hemm l-ebda liġi li tissalvagwardja dan. It-tfal jiddependu fuq il-ġenituri sostna Filip Kirkop, il-fondatur tal-fondazzjoni, u għalhekk m'għandux ikun hemm lok li dawn jintużaw bħala arma ta' rikatt tal-ġenituri fil-konfront tan-nanniet. Fil-Parlament instemaw diversi esperjenzi personali li leġislatur jista' jilleġisla biex jipprevenihom. Iżda din is-seduta intużat ukoll biex titqajjem kuxjenza dwar diversi studji dwar ir-relazzjoni bejn in-nanniet u n-neputijiet. Filwaqt li diversi tfal mill-iskejjel primarji qasmu mal-ġenerazzjoni anzjana xi jfissru għalihom u rew l-apprezzament tagħhom għall-paċenzja li jieħdu bihom għalkemm ħafna drabi il-paċenzja jaf tkun reċiproka. Is-sessjoni tal-Parlament tan-nanniet antiċipat jum importanti, hekk kif il-ħadd li ġej huwa l-jum iddedikat għalihom. Għalhekk jekk nantek jew nannuk għadhom igawdu mill-logħmor, tinsiex dik it-telefonata jew żjara qasira li żgur ittellaħħom is-sema'.